Bejn Lulju tas-sena li għaddiet u Lulju li għadda l-ikbar żieda fil-prezzijiet kienet irreġistrata fil-prezz tal-ispejjeż relatati mal-manutenzjoni ta' djar fejn f'sena l-prezzijiet ulew b'aktar minn 5%. Żieda qawwija kienet irreġistrata fil-qasam tat trasport fejn l-ispejjeż fl-aħħar sena żdiedu b'aktar minn 4%. Lulju kien ix-xahar li matulu beda opera s-servizz tal-Arriva li kellu x-xorb flimkien mad-dawl l-ilma, il-gas u l-fuels ulew b'2%. Fl-osma tal-kura medika u tar-rekreazzjoni l-ispejjeż fl-aħħar sena żdiedu bi ftit anqas minn 2%. Dan kollu wassal biex pajjiżna f'Lulju li għadda rreġistra rata ta' għoli tal-ħajja ta' kważi 3%. Din hija waħda mill-olarati fl-aħħar 3 snin. Sa dan it-tant ċifri oħra pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li bejn April u Ġunju waqt li żdied il-beħ tal-ħaxix u tal-frott naqas idħul minn dan il-bejħ. Matul dawn it-3 xhur inbjaw 13 miljun kilo ta' ħaxix u frott, żieda ta' 10% fuq l-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Madankollu mbagħad idħul minn dan il-bejħ naqas b'1% u laħaq il-5 miljuni u nofs euros. Fost l-aktar ħaxix mixtri kien hemm l-artichokes, il-kaboċċi, il-fażola, il-ħass u l-patata. Minn allura fost l-aktar frott mixtri mill-Maltin u l-Awċin kien hemm il-larinġ, il-bambinella, iċ-cherry plums u anke l-ħawħ.